U propju meta ħajkonna naffaċċjaw nerfu s-salib, hemmhekk li tittoħroġ ix-xhieda vera tagħna. Hemmhekk li bħala nsara llum irridu nkunu tassew ta' eżempju għall-oħrajn, kif kienet il-Madonna fuq il-Kalvarju, eżempju għall-bqija tal-umanità kollha, l-omm li taħfer l-istess qattiela ta' bina. L-omm illi tħaddan fil-maternità tagħha lil dawk stess li qed joqtlu l-bina. Mhijiex il-mara li tagħmel ħafna kliem u ħafna pritki, però l-mara li tat tant eżempji kbar f'Nazaret u fuq il-Golgota, Omna Marija. U allura anke l-mumenti jibsa tas-salib eżistijej ma jridux ikunu hemm biex ikissruna, ma biex joħorġu minna l-eżempju vera tal-ħajja nisranija fir-radikalità tagħha. Irridu nkunu nies eżempju tajjeb eżistijej mis-salib, bis-salib u fis-salib. Id-dinja tal-lum għandha dritt li tistenna minn għandek l-eżempju ta' nisrani għax inti ħadda l-commitment u inti għandek id-dmir li tkun eżempju tajjeb għal-oħrajn. Ejjew nirriflettu anke fil-mixja tagħna meta ma nkunux eżempju tajjeb, meta nfixklu nkunu skandli, nkunu konxi li qegħdin nfixklu ħadd ieħor, inqerruha din il-ħaġa. Għandna bżonn nitlu f'qoxrit neżisti, ħanaraw il-ħajja tagħna nisranija fi x'inhi. Gwajja lina jekk bħala nsara ntelfu l-ħadd ieħor milli jemmen minħabba